Il-Pulizija għaddejja bl-investigazzjonijiet dwar allegat abbuż sesswali fih dan l-Emkast fil-waqt li hu mifhum li hemm preżenti inkjesta interna rigward dawn l-allegati abbużi imwettqa mill-lecturers fi programm speċjalizzat għal studenti b'ċerti diffikultajiet. Dan żvelatu l-Gazzetta The Sunday Times of Malta e kif sorsi spjegaw li numru ta' lecturers diġà bdew jiġu interrogati mill-Pulizija. Allegatament dawn l-abbużi li seħħew qabel Ġunju tal-2017 ħarġu fid-der wara li l-ġenituri tal-istudenti għamlu rapport lil kulleġġ li ma rapport allegatament għadda taħt idejn l-amministraturi u l-Ministeru tal-Edukazzjoni. Madankollu The Sunday Times of Malta spjegat li l-inkjesta formali dwar dan il-każ infetħet madwar xahar ilu flimkien ma' rapport uffiċjali lill-Pulizija. F'Ġunju li għadda l-President tal-Kulleġġ preżenti Frank Xkembri kien ħapost Silvio De Bono fil-waqt li James Kalleja ħapost Stephen Kakija bħala prinċipal. Fil-jiem li għaddew The Times of Malta żvela li uffiċjali tal-kulleġġ inħareġ fuq forced leave mal-bidu tal-inkjesta. Dan kif allegatament saru numru ta' akkużi fil-konfront ta' dan l-uffiċjal rigward atti diskriminatorji fejn jidħlu promotions u deċiżjonijiet allegatament immotivati mill-kulur politiku. Madankollu hemm il-possibilità li din id-deċiżjoni ttieħdet brabta ma' dawn l-allegazzjonijiet ta' abbuż sesswali minħabba l-fatt li biex ġiet informata l-Pulizija b'dan kollu kellha tgħaddi sena. Meta kien ġie kuntattjat mill-ġurnal l-ex-chairman tal-Emkas Silvio De Bono saħaq li kien jaf dawn l-allegazzjonijiet iżda insista li l-passi meħtieġa kienu ttieħdu. U kompla insisti wkoll li anke l-Ministeru tal-Edukazzjoni kien konxju ta' dawn l-allegazzjonijiet gravi li kienu qed isiru. Matul ix-xahar li għadda l-Ministeru tal-Edukazzjoni kien ħabbar li ħatar bord ta' inkjesta immexxi mill-konsulent finanzjarju Paul Bonello biex jinvestiga ċerti allegazzjonijiet deskritti bħala ta' natura amministrattiva mingħajr ma żvela xejn dwar xiex għajr li kienu ta' natura kriminali dwar uffiċjali tal-Emkast. Bonello diġà mexxa inkjesta oħra taħt l-osservazzjoni tal-Ministru Evarist Bartolo fejn stabbilixxa li l-ex kanvażer tal-Ministru Edward Caruana kienet jabbuża mill-fondi pubbliċi allokati għal fondazzjoni tal-iskejjel ta' għada. L-ex-chairman tal-fondazzjoni Filip Rizzo kien irriżenja għax akkuża li l-Ministru Evarist Bartolo għamel xhur jipprova jikkonvinċih biex ma jirrappurtax lil kanvażer tiegħu lill-Pulizija. Dak iż-żmien il-Ministru kien ġab l-iskuża li qabel ma jgħaddi l-informazzjoni kollha lill-Pulizija rid ikollu evidenza ċara. Sitwazzjonijiet u kombinazzjonijiet ta' dewmien li ġaluk titħasseb jekk hemmx aktar stejjer mitfuqa taħt it-tapit il-bot mill-attenzjoni tal-Pulizija.